Waqt attività politika fiż-Żurri, il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera l-iskandlu li fih involuti r-raġel tal-eks Ministru Nazzjonalista Giovanna Debono. Dettalji żvelati mill-ġurnal Malta Today fl-aħħar jiem juru kif il-Ministeru għal-Għawdex kien qed iħallas għax-xogħlijiet li saru fi proprjetajiet privati. Fl-aħħar minn fuq kaxxa ta' Pandora li la hemmhekk 25 sena beda jiċċaqlaq laqtu. U minn hemm toħroġ l-intiena żgur, minn hemmhekk minn dik il-kaxxa toħroġ l-intiena. Joseph Muscat semma kif dan il-gvern daħħal liġijiet biex kull min għandu x'jikxef jagħmel dan mingħajr biża'. B'referenza partikolari għall-Awċin, appella lil dawk kollha li għandhom xi tarif dwar il-każ biex jitkellmu. Min jikxef u min jagħti l-informazzjoni li hemm bżonn ikun protett bil-Whistleblowers Act għax hekk jisħoq demokrazija moderna. Ħeġġeġ lil dawk li jistgħu jkunu kompliċi biex jagħmlu użu mill-liġi tal-whistleblower u jingħataw il-protezzjoni. Anka jekk dik il-persuna li tiġi hawnhekk qudiemna tkun parteċipi fis-sistema li kien hemm u tagħti l-informazzjoni li jkollha bżonn li jkollhom bżonn l-awtoritajiet biex ikunu jistgħu jmexxu l-każ b'sistemi ta' liġi illi huma trasparenti, dik il-persuna jekk tissodisfa dawn ir-requirements tingħata l-protezzjoni taħt is-sistema tal-whistleblower. Simon Busuttil għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront tal-eks Ministru Giovanna Debono. L-attività politika fiż-Żurri kienet indirizzata wkoll mill-Ministru Chris Cardona u d-Deputat Laburista Charles Manjon.